Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Asiago, Le Naturelle, Valio, All-Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods, Dembi by Greg and Elul. Il-lini tajb ħbib, nisper li kulħadd huwa tajb jien insab lest għal programm ieħor. Ħanibda minn l-ewwel billi nsajjar ftit basmati rice ħalli jkun lest għall-aħħar tal-programm hawnhekk għandna ftit basmati rice għal waħda mir-riċetti. U l-ewwel riċetti li se nkunu qegħdin nippreparaw illum hija l-Buddha bowl. Il-Buddha bowl hija bowl mimlija bir-ross, ħanagħmlu il-sweet potato and chickpea cakes b'ħafna ħwawar u spices, ħanservuha bil-kale, għandna l-qara ħamra, il-avocado, ħanagħmlu tahini yogurt dressing. L-ewwel riċetta għalikom illum u t-tieni riċetta tal-lum sa tkun deserta ukoll healthy. Ħankunu qegħdin nużaw iċ-chia seeds, puddings ta' chia seeds bil-mango and cashew nut mousse u ftit frott frisk. Dawk huma żewġ riċetti għallum, infakkarkom biex tipparteċipaw fil-kompetizzjonijiet tagħna, żuru l-website u l-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel. Jien ħanibda l-ewwel riċetta mela għandna ir-ross hawnhekk ġol ilma u beda jsir. Ħanitfawlu ftit melħ u nibdew dawk il-cakes, dawk il-patties, pulpetti. Jien hawnhekk ħanagħmel hekk ara għandi bżonn 200 gramma ċiċri vurdili nofs bots. Ma dawn ħanżid pon ħwawar. Għandna il-koriander, il-kosbor u għandna n-nanih. Ħanżid ukoll hawnhekk is-sweet potato, kelli sweet potato waħda u jien kull ma għamilt għax-xorta u għallejta, vurdi dik hija imsajra. Ħanżidu bżaru melħ. U qabel nibdew nibblizzjaw ħanżidu dawn l-ingredjenti. Għandna bżonn. Għandi kollox hawnhekk ftit chili, ftit felfel, hekk ma tħobbux evitaw jien inħobbu. Hawnhekk għandna il-cumin powder, 1 teaspoon. Tajjeb. Għandna il-koriander, mhux daqshekk issa darba ftit inqas, mela dawn huma t-tomit kollha li għandna bżonn għal dawn il-sweet potato and chickpeas. U hawnhekk għandna t-tom. Stajna użajna l-friski ma bqajt fuq in-niexef. U kull ma sa nagħmlu nibblizzjaw kollox flimkien. Ħankunu din nagħmlu pulpetti b'din it-taħlita. Issa li sa nagħmel, ħankompli nispjegalkom once li nagħmlu dit tip ta' paste b'dawn l-ingredjenti kif sa nkomplu. Jien hawnhekk xriħa tfuħ. Ħanżid ukoll l-abjad ħanneħħieħ l-isfra ta' bajda biex jibbindja, biex jeħlu ma' xulxin u kol hawnhekk għandi ftit qisu marfa jew tnejn plain. U ħanibblizzjawhom. Issa ma niddejjaqx hekk, inħalluha naqra ċanki. Infatti dik lesta. Mhux sa nġiba pure, ħanħalliha bil-biċċiġġa fiha. Mela qed inxomm dawk il-ħwawar li żidt magħha, ħanneħħi x-xafra u kull ma rridu nagħmlu issa propja in an ideal world kif jgħidu l-Ingliżi, din tfajnija ġol friġ issa għal nofsija qabel bdejna niffurmaw il-pulpetti għax it-taħlita sa tkun naqra radba. Imma ma nistgħux nagħmlu mezz ieħor, m'għandix waħda preparata. Issa ma dawn ħanżid ukoll għandi żewġ spring onions imqattajn. Mela dawn huma kollha il-ħwawar it-tomit li għandna bżonn għal din ir-riċetta. Issa jien nixtieq nagħmel isu 6 minnhom dawn il-cakes.
Qabel inħammeċ idejja, nixtieq norikom ukoll ħaġa oħra, mela ħanagħmel din fil-ġem. Ħanagħmlu tahini dressing bil-yogurt. Hawnhekk għandi 150 gramma yogurt plain, nistgħu nużaw il-Greek jew inkella kif qed nuża jien illum għandi il-lokali, il-natural. Li sa nagħmel ħanżid hawnhekk għandi sinna tew mimqatta u għandi marfa tahini. Tahini huwa paste magħmul bil-ġunġlil, bis-sesame. Ma' din ħanżid ftit żejt ta' żebbuġa, bżarru milħ, dan għadu ġdid, ħaniftuh. Ftit żejt ta' żebbuġa, ftit mhux ħafna, bżarru milħ, u ħanitfa' naqra lime ukoll. Jien hawnhekk għandi l-limes, mela, sikkina. Il-lime importanti qabel nużawha norkuha hekk fuq il-work surface tejn biex naqlawla il-mera. Din hija vera cool. Il-pips kollha jibqgħu ġo fiha. Naqra lime juice hawnhekk. U ma tispiċċax biż-żerrija ġo skutella. Eċċellenti. Ħanħawwat u dan se jkun id-dressing għal din ir-riċetta din sejra ġo l-friġġ biex nużawha aktar tard. Mela ħanorikom kif nagħmlu il-pulpetti. Mela dak sejjer hemmhekk. Ħanibda nisbarazza dak inneħħuh u dak jiġi hawnhekk. Għax ħafna minnkom tgħidu li kemm iżomm il-kċina nadifa għall-verità. Hawnhekk jien għandi su 3-4 MRF tqiegħ u għandi su 3 MRF ġunġlil, għandi l-iswed u għandi iċ-ċar. Kull ma sa nagħmel ħanaqbad ftit minn din it-taħlita, anzi ħanixel it-taġin l-ewwel. Għax dak irid jisħon sew, naqra żejt. U sa nagħmlu hekk ara. Naqbdu immaref, issa iftakru x'għattilkom aħjar kieku din kienet ġol friġġ. Ħanagħmlu pulpetti hekk ara. Blalen niċċattjawhom u dawn sa nservuhom hawnhekk ġol Buddha bowl. Issa li rridu nagħmlu l-ewwel santihom ftit ħin tat-tissir ġo dat-taġen u l-istess taġin indaħlu ġol forn. Mela ħanibda nifforma dawn, nibda naqlihom u nerġgħu nintaqgħu biex inkomplu riċetti. Jien hawnhekk dawn il-cakes sajjarthom fuq żewġ naħat tajthom ftit klur, forsi qegħdin narawhom hemmhekk araw dan sejjer ġol forn ġol l-istess taġin. Dan jidħol ġol forn u jien ħanibda ir-riċetta li jmiss. Issa importanti li meta inti tiftaħ il-forn tuża l-biċċa u taqbadha sewwa għax taħraq idejk. Mela, ir-ross kważi lest. Ħanibdew dik ir-riċetta id-diżerta semmejt iċ-chia seeds. Dawn iż-żewġ riċetti llum huma naqra healthy, ħanejdu hekk ara. L-ewwel net il-Buddha bowl għax ma nafx hekk għattilkomx, ħankunu qegħdin inservuha bil-cooked kale, il-kale inħobbu ħafna, il-qara ħamra msajra, għanna l-avocado u għanna dak id-dressing li għamilna fil-bidu tal-programm. Mela, iċ-chia seeds, ħanamlu chia seeds pudding. Hawnhekk jien preparajt ftit mit-taħlita, dan huwa chia seeds, almond milk, ftit sweetener bħal maple syrup u għandna wkoll ftit vanilla. Dan irridu nagħmluh mill-lum għal għada jew inkella nxarbuh għal ftit sigħat. Fil-verità iċ-chia seeds ma tantx għandhom toma, jridu ntuhom toma, imma huma healthy ħafna. Iċ-chia seeds huma tajbin ħafna għas-saħħa tagħna u importanti hekk tistgħu ma tip ta' superfood, so daħħalhom fid-dieta tagħkom. Mela, li rrid nagħmel illum huwa dan, ħanurikom kif nagħmlu din ir-riċetta, ħanservuha ġo tazzi tal-ħġieġ. Hawnhekk għandi l-ħalib, jien qed nuża almond milk, qed inżomma plant-based. Tista' tużaw kull tip ta' ħalib hekk trid, imma jien nżomma plant-based, vegan. Qed nuża l-almond milk, għandu jissu 300-400 milliliters. Hawnhekk għandi 4 MRF chia seeds, issa dawn li jagħmlu they swell. Huma sa jibdew joxorbu dawk it-tomiet u l-juices il-ħalib biex niftehmu jassorbawhom u fi ftit sigħat tiġi sa mhux custard imma tiġi kremuża ħanejdu hekk. Sa din inħalluha ġol friġġ sa 2-3 sigħat, hija sempliċi ħafna.
Infakkarkom li chia seeds għandhom ħafna benefiċċji għalina vurdiri fid-dieta tagħna huma tip ta' superfood. Mela kif għatilkom jiena hawnhekk għandi su 300-400 millilitru almond milk u tfajt 4 maref chia seeds. Ħanżidu ftit vanilla, issa hawnhekk diħlin it-tomiet. U kelli wkoll maple syrup. Ħanitfa' ftit maple syrup. Maple syrup għat-toma huwa l-ħlewwa. U dik hija lesta. Din nistgħu nitfgħuha fil-ġempa issa mhux se nużawha għax diġà għandi waħda lesta. Ir-ross nista' nitfih. Okay. Ħanamlu il-mango and cashew nut filling. Issa ġili għamilt waqt il-programm a vegan cheesecake or a vegan mousse. Fejn inti tagħmel hekk ara, jiena hawnhekk għandi 100 gramma cashew nuts u xarrabthom ġol ilma mill-luma għal-għada. Ovvjament, issa warrabt neħħejt l-ilma tagħhom. So dawn jirtabu. Dan huwa l-bażi tal-mousse. Għandna wkoll għal din ir-riċetta toasted oats, għandna iktar vanilla u maple syrup għal-ħlewwa u għat-toma u għandna wkoll frozen mango. Issa li se nagħmel ħanuża il-mango sħiħ vurdiri bħala cubes u kull se nagħmel il-mousse fejn se nibblizzja parti minn tal-mango. U fil-fatt ħanibda bil-mango għal din ir-riċetta, ħanaqbad ftit mill-mango. Ġast niċċekkja li taħdem ma tmux ma taħdemlix. Ħanaqbad ftit minn dal-mango dan kien frozen. Mela ħanħalak kemm fadal li ftit iva tajjeb ħafna. Ħanżid ftit vanilla u ftit maple syrup. U li sa nagħmel ħanibblizzjah qisu puree. Okay. Issa nibda bil-mango għax sa jkun iktar arta budi sa jagħmel il-likwidi. Hekk bdejna bil-cashew nuts kollox sa jeħel mal-liquidizer. Issa dieħlin dak il-100 gramma cashew nuts li xarrabna u neħħejna l-ilma. Issa kull ma sa nagħmel ħanniblizzjon flimkien u nkomplu biex nibnu dawn it-tazzi verament tajbin. Jiena hawnhekk qed nagħmel l-aħħar finishing touches għal din ir-riċetta. Hawnhekk għandna l-Buddha bowl, għandna ir-ross fil-qiegħ, għandna il-pulpetti taċ-ċiċri, hawnhekk għandna l-kejl imsajjar u għandna il-qara ħamra. Żewġ wedges lime u dik ovvjament meta niġu biex inservuha naqbdu din it-tahini yogurt dressing u nfirxuha hawnhekk fil-wiċċ. Dik hija l-idea u nservu ftit fil-ġenb ukoll. Dak huwa l-Buddha bowl, mela ħanamlu waħda, mela sempliċi. Hawnhekk ħanaqbdu l-kejl, tal-kejl għalejtu, I sautéed u mbagħad bżar u melħ, ftit tomiet. Naqbdu hawnhekk dawk il-pulpetti, verament huma tajbin u morbidi. Għandna l-qara ħamra msajra, issa jien qed nuża dawn l-ingredjenti. Intkom tistgħu tużaw ingredjenti favoriti tagħkom, vurdiri m'hemmx għalfejn tibqgħu fuq dawn l-ingredjenti. Okay? U l-avokado, ma tfajniex l-avokado. U l-avokado sejra hawnhekk. Żewġ riċetti jinsejta ra mnalla rajta qudiemi, mela ħandawar il-platt ħalli nista' ndeffisa sewjien. Għandna l-avokado, Buddha bowl verament tajba, tomiet eċċellenti. Diki. Għanaqbdu din. Issa hawnhekk fil-ġemp liħor jien bdejt nispiċċa dawk it-tazzi. It-tazzi li għandhom hemmhekk iċ-chia seeds. Dik tmur hemmhekk. Mela ħankomplu wkoll norikom kif nagħmlu dawk it-tazzi. Mela ħanimsaħ idejja. Hawnhekk għandna 2 lesti, hekk tridu tarawhom. Bnejt ftit tazzi lesti diġà, mela ħanibdew. Ħanaqbdu din it-taħlita tal-mango u l-cashew nuts. Mela jien din ir-riċetta noħorġu 4. Mela din hija l-cashew nuts, il-mango tal-friża li kienet defrosted, tfajna wkoll naqra maple syrup
u naqra vanilla. U ovvjament tlaqqat sew jien hawnhekk ħanħallihom hekk. Okay, naqbad ftit kitchen roll u nimsaħ il-ġemp ta' tazza l-idea hija li t-tazza nżommuha nadifa. Mhux inċabsuha kullimkien kif għadni kif għamilt jien. Mela. 1, 2. Okay. Ħankomplu issa dik it-taħlita ta' hawnhekk għandna it-toasted oats, ftit toasted oats, u ħanitfa' hawnhekk ukoll ftit blueberries. Issa l-blueberries inħobb nitfagħhom fil-ġemp tat-tazza, ħalli inti meta tibni din ir-riċetta tibda tarhom fil-ġemp. Ħanispiċċaw issa dik it-taħlita ta' chia seeds u almond milk u ġast nispiċċaw u din importanti għat-toma inħobb nitfa' il-passion fruit fisk il-palpa hawnhekk ara. Ftit ġo kull waħda nanih berries u lesti. Jien hawnhekk ħa nipprepara biex nagħlaq il-programm ftit minuti ta' pubbliċità u niġu lura biex naraw l-ikel kollu tal-lum jibqgħu hemm. U jiena hawnhekk lest b'kollox għalikom illum iż-żewġ platti bħalissa qegħdin naraw il-Buddha bowl. Hawnhekk għandna l-Buddha bowl b'dak it-tahini dressing. Għamilna tahini dressing bil-yogurt plain, kellna tahini, kellna wkoll ftit bżar u melħ, naqra lime juice u naqra tehom. Dak kien il-yogurt and tahini dressing. Tista' sservih f'bowl fil-ġemp jew inkella kif għamilt jien you actually dress bih. Hawnhekk għamilna dawk il-pulpetti biċ-ċiċri, kellna l-ħwawar, is-sweet potato, l-ispra ta' bajda u naqra tqiq, u biex għamilna l-pulpetti kellna tqiq u naqra sesame seeds kolorit. Lejnihom ftit ġottaġin it-taġin marġu l-forn u sajjarnihom għal ftit minuti. Hawnhekk servejthom fuq sodda ta' basmati rice, kellna il-kejl imsajjar, il-pumpkin, il-qara ħamra u kellna wkoll hemmhekk il-avocado. Riċetta verament tajba kemm għall-ikel ta' flaxija jew inkella wara nofsinhar. Very, very healthy. U hawnhekk għandna dawk iċ-chia seed puddings. Dawn il-puddings hawnhekk ġo tazzi, għamilna dik it-taħlita ta' chia seeds, maple syrup, kellna naqra vanilla u l-almond milk ħallinih mill-lum għal jew għal ftit sigħat u għamilna dik it-tip ta' pudding. Kellna il-cashew nut u l-frozen mango mousse hemmhekk fil-qiegħ, again ftit vanilla, ftit maple syrup bħala tomet u bnejna saffi bil-toasted oats, kellna il-pineapple, il-blueberries u l-layer ta' chia seed pudding. Spiċċajt hawnhekk b'naqra iktar mhux pineapple, mango, blueberries, wera tal-nanih u tinsewx spiċċajna wkoll bil-fresh passion fruit għal dik it-toma eżotiċi. Dawk huma l-żewġ riċetti tiegħi għallum huma healthy huma tajbin immens, issibuhom fuq il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel. Nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għal aktar riċetti. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Asiago, Le Naturelle, Valio, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods, Dembi by Greg and Elul,